Numru ta' persuni ġew arrestati wara li tlieta wara nofsinhar diversi uffiċjali minn sezzjonijiet differenti tal-korp wettqu raids f'partijiet differenti ta' Bormla. Fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Pulizija fost oħrajn kien hemm ħanut tal-ikel u pastizzerija li jinsab f'Misraħ Gafino Gulija fejn deru għexieren ta' uffiċjali tal-Pulizija uħud minnhom armati għal dak li jista' jinqala. Fost l-uffiċjali involuti kien hemm dawk mill-iskwadra ta' kontra d-droga u mill-Special Intervention Unit li wettqu rejd maġġuri fi stabbiliment li jinsab fuq wara tal-Assa ta' Bormla. Madankollu minkejja li saru xi arresti f'diversi ħidmiet f'din il-lokalità matul il-ġurnata ma jidirx li dawn saru mill-istabbilimenti ta' Jeff's Pastizzerija. L-aħbar ta' din l-istorja waslet għal diversi reazzjonijiet fuq il-medja soċjali fejn diversi residenti ddikjaraw li mhumiex sorpriżi b'din il-ħidma tal-Pulizija. Oħrajn ikkummentaw li kulħadd jaf li l-inħawi tal-Assa tal-Pulizija mhux il-post ideali fejn wieħed ikun u li r-raids messhom ilhom li saru e kif din iż-żona hija frekwentata minn persuni magħrufa u li saħansitra sar post fejn dawn in-nies jiltaqgħu għal attivitajiet illegali.